Il-Maġistrat ġew mifsud għamel rikors urġenti biex smieħ ta' appell fejn saret allegazzjoni fuq u jinstema' qabel li 12 jannar li ġej. Nar il-ħadd sa Novembru artiklu Divan Kamilleri publikat fis sunday Times irrefera l każ li fil orti ta' għawdex. Hawnhekk intqal li raġel li kien ingħata sentenza ta' xogħol komunitarju mill-Maġistrat mifsud spiċċa jagħmel xogħol fir-residenza lill-Maġistrat għandu fejn Xud f'dan il-kas kienet għalet li kien intbat SMS minn ċertu wieħed entni fenek li spiega kif kienet i madum fil proprjetà tal-Maġistrat Mifsud u tkellem dwar kwistjoni ta' kustodja ta' minorenni. Il-Maġistrat Mifsud kien ġi kuntatjat mill-gazzetta Sunday Times biex wieġeb għal din l-allegazzjoni u kategorikament xi ħadd dak l dwaru. Fil-pożizzjoni l nsab bħala Maġistrat, ġew Mifsud għandu limitazzjoni kbar fostom li ma jistax jitkellem mal-medja. Fil-fat il-maġistrat permessa l avukat Stephen Tonna -il il l ewwel ressa rikors. Il-maġistrat mifsud saħaq li l-kas fil-qorti tawdex għandu jinstama kem jistajkum malajr, mux biss -bis biex u għajna d wara dik deskritta bħala allegazzjoni falsa, izdaw wkoll għaf l-interess tal-ġudikatura l-ma jkomplix xintefa delli kraħ fuqa min investigazzjoni li saret minn program fuq l-istazzjon nazjonali, fejn fuq anki kelmet mart il maġistrat sar maruf li raġel li għamel xol komunitarju fil fat ħadem f'dar arka fajn silem. L-assistent direttur ta' dar arka, Dum Michael Galia, ikkonferma li r-raġel ħadem maħom fejn saħan sitra wera il-ferem ta' r u tijaw bid-dati ta' meta' r-raġel in kwistjoni wetta' il-xol fil-komunità. Fid-dawl dan, mart il-magistrat sostniet li tħossam weġġa fuq il-gideb u l-attak li sar fuq l-integreta li juma rrufali jazħuġa. Sadan it-tan diversi rapporti fil-medzi ta' xandir, sostnu u koll il-SMS bil-kontenut tal-allegazzjoni, jider li wa falso ġif fabbrikat. Skont il-ġiet mal-tini jesistu u koll pini ebsin għal minn juhluq all allegazzjoni t-folots fuq membri tal-ġudikatura. Fil-fatta partimulta ta' aktar minn 2000 euro, il-ħati jistajħel sa' ħabs.